Fl-aħħar sentejn, aktar minn 10,000 persuna stennew fuq stretcher f'Mater Dei fil-kurituri tal-emerġenza sakemm instabitilhom sodda vojta. Il-Ministru Joe Cassar iżda jinsisti li dan mhuwiex falliment. Fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena kien hemm 826 pazjent jistennew fuq l-istretcher fil-kurituri ta' Mater Dei sabiex jieħdu sodda. Għalik din ma taħsibx li huwa ċertifikat ta' falliment? Le, assolutament, huwa challenge. Il-Ministru Cassar iwaħħal fl-ammont kbar ta' nies li jmorru Mater Dei biex jużaw l-emerġenza. Għalfej ċerta nies li jiġu jażlu illi bil-fors iridu jinqdew ġewwa Mater Dei u Ta' fit-tort in-nies imma hemm osservazzjoni ta' realtajiet li jkollna madwarna. Il-kelima laburista Mary Louise Colero Preka qalet li n-nies qed imorru Mater Dei għaliex il-maġġoranza taċ-ċentri tas-saħħa ma jkunux miftuħa għal 24 siegħa. Jiġifieri n-nies issa mhux intuhom tort li minħabba n-nuqqas ta' azzjonijiet fil-pront tal-gvern u n-nuqqas fuq kollox ta' strateġija u pjan kellhom jaddattaw ruhom għas-sitwazzjonijiet li l-gvern nazzjonalista, gvernijiet sussegwenti nazzjonalisti ġabuhom fiha. Mistoqsi jekk il-gvern hux jaħdem management by crisis, il-Ministru tas-Saħħa iwieġeb b'dan il-mod. Li dan nuqqas ta' pjanar u management by crisis kif qed tgħid Mary Louise Colero Preka. Naħseb li hija differenza bejn id-definizzjoni ta' min hu ottimist u min hu pessimist. Cassar reġa' sostna li l-problema ta' nuqqas ta' sodod hija waħda tax-xitwa minkejja li kważi 40% tal-persuni li din is-sena kellhom jistennew għal sodda fuq stretcher fil-kuriduri għamlu hekk matul is-sajf. Vera tinqala kull xitwa. Rajt, bniedem marit kanċer, qed imur ġol kurutur, wara n-nies bit-trombożi ġol kurutur, wara dawn mhumiex tax-xitwa, dawn mhumiex tax-xitwa. Jiena naħseb li l-poplu jixraqlu l-verità. Il-Ministru Cassar għalli ma jistax ikun hemm miri definiti għal kemm wieħed idum jistenna biex jinqeda minkejja li din kienet wegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2008. Targets definiti ta' kemm pazjent jista' jdum jistenna dak li jkollu bżonn? Mela, aħna targets definiti ħarisna l-isparijiet diversi u jidher illi m'hemm l-ebda target definit illi wieħed jista' jimxi fuq. Wasal biex tispiċċa minn Ministru għaliex il-leġislatura ħatala u sadattant qed tgħidilna tajt inkarigu ħafna ilu u qatt m'għandekx ir-riżultat ta' xi ħaġa daqshekk importanti għan-nies. Mistoqsi jekk Franco De Bono hux ġustifikat jgħid li ser iressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tiegħu, Joe Cassar wieġeb b'dan il-mod. Kellu raġun Franco De Bono li jikkonsidra jifassal u ħajkun qed iressaq din il-mozzjoni. Naħseb tistaqsu lilu.